festa ta' kuluri, ikel u tradizzjonijiet. Dan huwa l-Festival tar-Rebbieqa f'Ħallqormi. Din is-sena, il-bidu ta' dan il-festival se jkun differenti mis-snin li moddija, ikla fuq stil medjevali. Jason Busuttil, il-Kunsillier inkarigat mill-kultura fih dan il-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi, jisħaq li dan il-festival huwa wieħed oriġinali. Dawk kollha li ser jattendu dan il-festival ser ikunu jistgħu jżuru wkoll diversi attrazzjonijiet li għadek tista' ssibhom biss f'Ħallqormi. Din is-sena tajni xejra medjevali wkoll, jiġifieri għandna ħafna attrazzjonijiet, pereżempju bħal shelter ġej trasformat f'ħabs medjevali u ħafna attrazzjonijiet oħrajn li ħajkunu wkoll ta' edukazzjoni għan-nies biex naraw kif kienu jgħixu n-nies ukoll f'dik l-epoka. Il-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi se jibqa' jinvesti f'attivitajiet bħal dawn, kif tispjega s-Sinku ta' Ħallqormi Rożjen Kutajjar. Inħeġġeġ lil Maltin kollha jattendu għall-festa tar-Rebbieqa bla dubju ta' xejn ħajkun hemm divertiment għall-familja kollha u għall-etajiet differenti. Attivitajiet bħal dawn jiġbdu mijiet ta' persuni li jfittxuhom għax huma parti mill-kultura Maltija. Il-Kunsill Lokali għandu rwol importanti f'dawn it-tip ta' attivitajiet flimkien mal-Gvern Lokali għaliex aħna nkomplu ngħinu u nippromovu li jsiru aktar attivitajiet għaliex wara kollox jiġbdu lejn il-lokalità tagħna ħafna Maltin kif ukoll ħafna turisti. Preżenti għat-tnedija tal-Festival tar-Rebbieqa ta' din is-sena kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kultura u Gvern Lokali José Herrera li sostna li kieku ma kienx għall-Kunsilli Lokali, żgur ma kienx ikun hawn dawn it-tip ta' avvenimenti. Attivitajiet bħal dawn huma xhieda ta' kemm il-Kunsilli Lokali huma lesti li jaħdmu id fit mal-għaqdiet tal-lokal biex bekk ikun hemm aktar tkattir fl-investiment lokali. Il-Festival tar-Rebbieqa f'Ħallqormi se jsir nhar il-ġimgħa 19 u s-Sibt 20 ta' April.